Il-mod kif jinħadem kumpens għad-danni mill-qrati Maltin huwa nieqes minn regoli ċari. Huma diversi ċirkostanzi li waslu biex ikun hemm talba d-danni, fosthom inċidenti fuq il-post tax-xogħol, traffiku jew każi ta' abbuż professjonali u ħsara volontarja. Ħafna drabi meta wieħed jiġi biex jagħti kumpens għal xi paga jew liħli jkun intilef ma tkunx daqshekk diffiċli tinħadem is-somma. Iżda meta jkun hemm mewt jew korriment personali, iċ-ċirkostanzi jsiru ftit iktar diffiċli, dan anke minħabba nuqqas ta' regoli ċari. Għal dan il-għan l-avukat Paul Kakija nħatar biex imexxi kummissjoni li għandha l-għan li teżamina l-liġi ta' danni ċivili u tipproponi s-soluzzjonijiet għan nuqqasijiet li hemm. Din hija liġi li tirregola il-kumpens li jingħataw il-vittmi meta jsofru danni jew ħsara. Issa vittmi mhux biss ta' inċidenti ta' traffiku, iżda wkoll kull tip ta' ċirkostanza fejn persuna tista' issofri ħsara kemm għall persuna tagħha, pereżempju fil-każ ta' korrimenti, kif ukoll anke tip ta' ħsara differenti. Naturalment il-ħsara tista' tkun ukoll mowt, u allura l-Kummissjoni se tkun qed tinvestiga wkoll kif għandhom jiġu likwidati u kwantifikati d-danni inkluż f'sitwazzjoni ta' mowt. Kakija jitkellem dwar kif is-sitwazzjoni f'pajjiżna hija kemm xejn differenti minn dik ta' ġurisdizzjonijiet Ewropej. Is-sitwazzjoni ta' Malta meta tqabbilha ma' dik f'pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea hija pjuttost konservattiva. Konservattiva fis-sens illi l-ammont ta' danni li nagħtu Malta huwa pjuttost baxx meta tqabbel dan l-ammont ma' ammonti li jingħataw f'pajjiżi oħra, pereżempju fl-Ingilterra. Dan il-proċess se jinvolvi wkoll konsultazzjoni pubblika. Il-membri l-oħra tal-Kummissjoni huma l-Avukat Charmaine Cristiano u Frederick Zammit Mampel.